U s-somma finali hija 462,839 euro. Grazzi kbira lil kulħadd mill-qalb. Grazzi fiżem il-pazjenti ta' Hospice Malta. 462,839 euro. Għal sen oħra kien hemm appoġġ qawwi għal maratona ġbir ta' fondi organizzata minn Hospice Malta. Maratona ta' 12 siegħa mtella matul il-jum tal-Ħadd u li fiha nġabret is-somma ta' aktar minn 462,000 euro. Il-maratona saret sabiex jinġabru fondi li se jmorru lejn il-finalizzar tal-proġett imsejjaħ St. Michael Hospice li issa wasal fl-istadju finali tiegħu. Dan il-proġett se jkompli jgħin lil Hospice Malta sabiex tkompli toffri servizzi ta' kura paljattiva ta' kwalità għolja u bxejn għal eluf ta' pazjenti u l-familji tagħhom kull sena. Preżentament din l-organizzazzjoni tassisti madwar 1400 familja, numru li qed ikompli jiżdied sena wara sena. Hospice Malta għandha rwol importanti fejn jidħlu servizzi ta' support għal persuni li qed jissiltu ma' mard varju bħal kanċer, il-motor neuron disease, problemi respiratorji, mard relatat mal-fwied kif ukoll multiple sclerosis. Il-maratona kellha appoġġ kbir minn numru ta' personalitajiet fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illi fil-messaġġ tiegħu qal li l-kol kemm aħna għandna nibqgħu ngħinu lil Hospice Malta għaliex din l-għaqda mhux governattiva tagħmel differenza kbira fil-ħajja ta' ħafna nies fil-bżonn. Ruth Zammit għal Net News.